Il-General Workers Union ippreżentat il-proposti tagħha l-elezzjoni ġenerali lil Partit Laburista il-ħamis filgħodu. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-programm elettorali tal-Partit Laburista se jkun mibni fuq proposti realistiċi li jiffurmaw roadmap għal tkabbir ekonomiku. Proposti fattibbli li jistgħu jitwettqu u li se jitwettqu jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja tal-poplu. Joseph Muscat qal li lan se jkun li jkun hemm tkabbir ekonomiku sostenibbli li permezz tiegħu naslu għal tnaqqis fid-deficit. Dan ma jiġrix permezz ta' tnaqqis fil-qasam soċjali. Għal kuntrarju, l-istruttura soċjali trid tkun sostnuta u msaħħa. Il-mexxej Laburista qal li jemmen li hemm ukoll inizjattivi xi jittieħdu fejn id-drittijiet tal-ħaddiema jiġu msaħħa. U reġa' sostna li l-Partit Laburista ma jemminx li għandha tola l-età tar-tirar u fakkar kif il-Gvern fil-Country Specific Recommendations tal-Kummissjoni Ewropea tas-sena l-oħra ma kien għamel ebda oġġezzjoni għaż-żieda fl-età tar-tirar. Din is-sena iżda qed jipprova jopponi għal xi ħaġa li sa sen ilu ma kienx sab oġġezzjoni dwarha. Joseph Muscat qal li l-proposti tal-General Workers Union se jkunu diskussi fi żmien li ġej fih dan il-Partit Laburista. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Union qed tippreżenta dawn il-proposti kmieni biex il-partiti politiċi ikollhom ċans jinkluduhom fil-programmi elettorali tagħhom.